Fil-jum dinja tfal il-Gvern dal konsultazzjoni pubblika l-qafas ta' politika ta' tfal sal-2030 blisem ta' ninvestu fit-tfal tagħna għal-futur aħjar. Din il-viżjoni tnediet f'konferenza li preżenti għalija kien hemm il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon. Id-Direttur Ġenerali fih dan il-Ministeru Alexia Vella spjegat li din il-politika qed issir fuq konsultazzjoni ma' tfal stess u tieħu in konsiderazzjoni l-isfidi globali li hawn madwar id-dinja. Spjegat li din l-istrateġija hija msejsa fuq 4 prioritajiet. Konsultazzjoni pubblika sabiex dejjem inħarsu il-kwalità tal-ħajja tat-tfal. Din l-istrateġija se jkollha 4 pilastri prinċipali fejn l-ewwel waħda ħad tkun il-benesseri tat-tfal, it-tieni sabiex nagħtu appoġġ sħiħ lill-familji, it-tielet biex intejbu l-ambjent u r-raba' li hija pilastru għal qalbna ħafna wkoll hija l-parteċipazzjoni tat-tfal. Il-Ministru Falzon tenna li din hija t-tieni viżjoni għat-tfal wara dik li saret 6 snin ilu. Sostna li l-Gvern għamel ħafna f'dan il-qasam fosthom iż-żieda fl-allowance tat-tfal, iċ-child care b'xejn u anke trasport tal-iskejjel bla ħlas. L-unet wieħed dejjem jara l-benesseri tat-tfal mhux biss bħala xi ħaġa tal-futur. Imma anke li nridu dejjem nżommu f'moħħna li t-tfal huma parti integrali mis-soċjetà tal-lum. U din il-policy li qed immorru għal konsultazzjoni pubblika hija mirata preċiżament li nħarsu l-interessi tat-tfal. Għaddew 6 snin, l-ewwel waħda li konna għamilna, illum qed naraw tieni waħda li ħammorru għall-pubblikazzjoni tagħha għall-konsultazzjoni pubblika. Din il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sal-21 ta' Diċembru li ġej, bit-tfal ukoll jistgħu jagħtu l-opinjoni tagħhom fuq Empowering Children App.